Fil-Partit Nazzjonalista kulħadd huwa validu u hija l-ħidma ta' kull persuna li twassal biex ikun hemm grupp wieħed maqut u b'saħħtu ħalli dan il-partit jimxi l qudiem. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta s-Sibt filgħodu kien intervistat mill-professur Endru Azzoppardi waqt il-programm Endru Azzoppardi on 103. Irridu nimxu l qudiem partit wieħed bi strateġija waħda, bi grupp parlamentari li jiddiskuti li kollu pożizzjoni waħda. U dik il-pożizzjoni mbagħad tkun ta' kulħadd. Bernard Grech qal li dan huwa l-mument fejn il-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jiġġedded fejn id-diżappunt tar-riżultat tal-elezzjoni ġenerali għandu jinbidel f'enerġija sabiex kulħadd ikompli jaħdem. Għalhekk l-importanza li jkun hemm dialogu kontinwu ma' kulħadd. Ħanibqa' ndur kull lokalità niltaqa' mal-membri tal-kumitat f'dik il-lokalità biex jien nitkellem direttament. Għaliex? Għaliex kulħadd irid jerġa' jibda jħossu li huwa parti importanti mill-istruttura tagħna. Huwa qal li bil-ħidma ta' kulħadd il-Partit Nazzjonalista matul dawn il-ġimgħat kompli jirriġenera ruħu fejn fost oħrajn għandu 20 deputat ġdid fil-Parlament li flimkien ma' deputati oħrajn li għandhom iktar esperjenza se jkomplu jtejbu il-politika tal-Partit Nazzjonalista sabiex għal darb'oħra jerġa' jsir Partit Popolari. Bernard Grech għamilha ċara li mhux se jibqa' jittollera li bi kliemuhom persuni jagħmlu ħsara lill-Partit Nazzjonalista. Mhux ħanaċċetta li l-ħaddiema jagħmlu sagrifiċċji. U mbagħad ħadd ieħor imur joqgħod jagħmel ħsara lill partit u jkisser is-sagrifiċċji ta' dawk il-ħaddiema. Għal min qed tgħid? Għal kull min b'xi mod fil-passat, fil-preżent jew fil-futur kien huwa jew se jkun qiegħed jagħmel ħsara lill partit. U għalhekk tkellim ċar fuq id-dejn, u għalhekk tkellim ċar fuq il-qagħda finanzjarja biex kulħadd qabel jagħmel ħsara jifhem li mhux lili kun qed jagħmel ħsara, mhux lili qed jagħmel ħsara lil partit kollu inkluż il-ħaddiema, inkluż il-volontiera, inkluż l-attivisti, inkluż il-nazzjonalisti li jittamaw li l-Partit Nazzjonalista jrid ikun jerġa' jkun saħħa politika illi jerġa' jgverna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Oppożizzjoni hija determinata li tibqa' taħdem sabiex ikun hemm ġustizzja ma' kulħadd. Se nkomplu iva nibqgħu nuru u ngħidu u nitkellmu mhux biss billi bħala oppożizzjoni kif nudmir tagħna ngħidu dak li jidrinna li mhux sewwa, imma illi nittekiljaw dawk li xus li jkunu qegħdin jeffettwaw il-poplu. Żgur fost oħrajn waħda importanti hija l-għoli tal-ħajja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li d-daqqa tal-għoli tal-ħajja bla dubju kulħadd qed iħossha fosthom il-ħaddiema, il-familji u l-pensjonanti. U quddiem din is-sitwazzjoni Bernard Grech qal li issa huwa dmir tal-Gvern Laburista li jindirizza din il-problema li qed taffettwa lil kulħadd.